Kellu ftit aktar minn sena, meta l-ġenituri ta' Ben bdew jindunaw li binhom qed juri intelligenza kbira b'interess fin-numri u l-alfabet. Ben, Rodien Gallia, qalet lil TVM News li fil-waqt li bdew jaraw intelligenza partikolari f'binhom bdew jinnotaw li ma bedix jiżviluppa f'ħiliet oħra fosthom fil-komunikazzjoni. Il-komunikazzjoni ma kienx qed tiżviluppa bl-istess mod li kienet qed tiżviluppa din l-intelligenza, ġifieri ma kienx qed jitkellem, jekk forsi tajatlu mhux dejjem jagħti kasek, mhux dejjem iħares, tajatlu iktar minn darba tit forsi tmur qudiemu, tit forsi twaqfu minn dak li qed jagħmel biex hu jirreaġixxi u qisna bdejna ngħidu kif dan it-tifel ja fin-numbers ja fil-letters ċertu kliemet jaqrhom u mbagħad ma jgħidlek x'ma u ma jgħidlek x'pa. U Rodien spjegat li Ben għandu ħafna enerġija u jkun irid ħafna attenzjoni li mhijiex faċli kemm għaliha u anki għal żewġa. Iżda l-aktar li tweġġaħħa hi meta n-nies jaħsbu li huma qed jonqsu bħala ġenituri għax mhux jiddixxiplinaw lit-tifel għax ma jifhmux li binhom qiegħed fuq l-ispettru tal-awtiżmu. Forsi jidher forsi li huwa forsi ftit spoiled jew forsi ardit jew jgħidu xi qżies. Imma ovvjament għallimt l-importanti ħafna li ma niġġudikawx li ħadd ma jkun jaf minn xi għaddej il-bniedem u x'in is-sitwazzjoni, so isek trabbi oxra. Rodien qalet li b'ħafna paċenzja kull ġurnata hi u żewġa jitalmu kif jistgħu jtejbu ħajjed Ben, anki bl-għajnuna tal-Fondazzjoni Inspire fejn binhom jattendi għal diversi sessjonijiet ta' terapija. First of all, inħossni ħafna grata u ħafna blessed li qed ingawdi minn dan is-servizz, nifhem li hemm bżonn ħafna riżorsi, ħafna staff, l-Inspire huwa post li t-tfal bħal tiegħi li għandhom l-awtiżmu vera joġobhom, vera jħossuhom komdi. Hemm ħafna, pereżempju multi-sensory rooms li nista' nitlob ħafna lin-nies li fejn jistgħu jgħinu. L-għaqda Inspire illum toffri servizzi ta' terapija lil 1700 persuna minn tfal, adolescenti, adulti u anki anzjani, b'servizzi speċjalizzati għal diversi forum ta' diżabilità minn diversi ċentri fosthom f'Marsa Skala, Bulebel u Għajnsila Mawdex. Il-ħadd li ġej 4 ta' Wissu, Inspire settella maratona televiżiva fosthom fuq l-istazzjonijiet ta' Television Malta. Bilan li tkompli tiġbor il-fondi li għandha bżonn biex issaħħaħ is-servizzi tagħha lil persuni b'diżabilità għaċ-ċentru Stabs immirat biex joffri servizzi lil 5000 persuna b'diżabilità.